Wara suċċess tal-użu tar-robotika f'interventi tal-prostata, l-Isptar Mater Dei kompla investi fit-taħriġ tal-professjonisti tas-saħħa fl-użu tat-teknoloġija fiżjed oqsma tal-kirurġija. Fi stqarrija mill-Ministeru għas-Saħħa ġie spjegat kif fil-ġimgħat li għaddew saru l-ewwel operazzjonijiet bl-użu tad-Da Vinci Surgical Robot f'interventi fil-Musrana u fl-Istonku, filwaqt li mix-xahar id-dieħel dan ir-robot se jibda jintuża partikolarment għal operazzjonijiet tal-kanċer fl-istess organi tal-ġisem. Waqt żjara fid-Dipartiment tal-Kirurġija Ġenerali mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ġie spjegat li permezz tal-assistenza tar-robot il-kirurgi qed jaħdmu biżżejjed preċiżjoni u qed jirnexxilhom jilħqu partijiet tal-ġisem li normalment ikunu diffiċli li topera fuqhom b'mod tradizzjonali. Diversi vantaġġi għall-pazjent, prattikament il-vantaġġi kollha tal-minimally invasive surgery, nafu wkoll bħala keyhole surgery jew laparoscopic surgery, permezz ta' din il-magna ħajsiru iżjed faċli għall-kirurgu. Riżultat ta' hekk il-pazjent idum inqas l-isptar, l-operazzjoni tsir b'mod iżjed dettaljat, fejn jidħol operazzjonijiet ta' kanser, il-kirurgu ħajkun jista' jara dettalji aħjar. Ġiet sostnuta wkoll l-effiċjenza ta' dan l-apparat avvanzat f'operazzjonijiet relatati mal-kanċer. Il-mod ta' kif jitneħħew il-glanduli, in-nervaturi, l-arterji, kif ukoll l-estent ta' fejn ikun hemm it-tumur ħajkun jista' jiġi assessjat waqt l-operazzjoni u l-operazzjoni ssir b'mod dettaljat ħafna iżjed permezz ta' dan l-apparat. Id-Deputat Prim Ministru faħħar din l-inizjattiva li minn barra investiment kapitali tirrikjedu wkoll investimenti kontinwu fit-taħriġ tal-professjonisti, dan biex fl-aħħar mill-aħħar il-pazjenti jkollhom kura tal-ogħla livell b'inqas feriti wara l-operazzjoni, inqas uġigħ u rkupru iżjed malajr. Mr. Fern, li hu wkoll kirurgu, ringrazzja lill professjonisti kollha li kienu lesti jieħdu għal dan l-eżerċizzju innovattiv waqt li fakkar ukoll li b'dan l-investiment ta' madwar 2.5 miljun euro bdew isiru numru ta' operazzjonijiet li qabel ma kinux isiru f'pajjiżna. Sissa saru mal-50 operazzjoni bl-użu tar-robotika fl-Isptar Mater Dei filwaqt li hu mistenni li iżjed professjonisti jingħataw it-taħriġ neċessarju ħalli jiżdiedu dawn it-tip ta' operazzjonijiet bl-aħjar teknoloġija.